Ftit jiem qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, il-Gvern Laburista ta' Robert Abela kien wiegħed li jekk il-partit tiegħu ikun elett fil-Gvern se jsaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi. Iva, jekk dan il-moviment jingħata il-fiduċja fis-26 ta' Marzu se jkun qiegħed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi tagħna. U meta ngħid se jkun qiegħed isaħħaħ il-kundizzjonijiet tax-xogħol ifisser titjib sinifikanti fil-pagi tagħkom. Għaddew iktar minn sena u nofs minn meta l-Partit Laburista kien elett fil-Gvern u dwar dan kollu baqa' ma sar xejn. Kien għalhekk li l-Union tal-Għalliema ħabbret li se tkun qed tordna lill-membri tagħha li mit-13 ta' Novembru jibdew isegwu numru ta' azzjonijiet industrijali fosthom strajk ta' ġurnata fis-27 ta' Novembru. Dan wara li fallew taħdidiet li ilhom għaddejjin 9 xhur mal-Gvern dwar il-pakkett finanzjarju tal-ftehim settorjali ġdid għall-edukaturi. F'intervista li saritlhom il-professur Andrew Azzoppardi l-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima ammetta li llum il-ġurnata l-edukaturi qed jaffaċċjaw realtajiet differenti minn ta' snin ilu fil-waqt li li l-Gvern għandu jirrikonoxxi dan kollu. Ir-realtà hija li iva illum il-ġurnata jien nifhem il-punto di vista anke tal-edukaturi u qed ngħid nifhmu bħala messier ġifieri llum jien missier ta' żewġ tfal, naf kemm diffiċli l-ħajja, naf ir-realtajiet anke soċjali, naraw anke meta morru f'attivitajiet sportivi ekstrakurrikolari. U ħafna drabi l-edukatur huwa mistenni li jpatti għal kull noqqas jista' jkun hemm anke minħa tas-soċjetà. Ġifieri jien naħseb li rridu nirrikonoxxu dan kollu wkoll. L-MUT qalet li l-Gvern qed juri biċ-ċar li mhux lest li jagħti żidiet sostanzjali lill-edukaturi bħalma kien wieħed qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. U għalhekk issa l-edukaturi kollha qed jistennew li l-Gvern juri kemm jistma' l-edukaturi u lis-settur bil-fatti. Il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li l-attitudni tal-Gvern waslet għal futur inċert fis-settur edukattiv ta' pajjiżna li jistgħu iwasslu għal riperkussjonijiet kbar. Fost dawn hemm il-biża li ħafna aktar għalliema jifqu minn xogħlu minħabba tkaxkir tas-saqajn tal-Gvern Laburista. Il-futur edukazzjoni huwa futur inċert. Minħabba li ħafna membri tagħna qegħdin jistennew l-eżitu dawn in-negozjati biex jieħdu deċiżjonijiet. Kemm jekk jibqgħux fil-professjoni, kemm jekk ifittxux postijiet oħra u kemm anke żgħażagħ jekk hux qed iħarsu lejn il-professjoni biex jidħlu fiha. Jekk mhux se jkun hemm titjib finanzjarju sostanzjali, aħna l-professjoni tagħna ħadd tkun qiegħda tbati immens fis-snin li ġejjin. L-MUT aċċennat li jekk il-Gvern se jmexxi s-settur edukattiv biċ-cheap labor se tkun fuq qudiemnet sabiex tħares interessi tal-edukaturi. Fost id-direttivi li qed issejjaħ l-MUT hemm li l-edukaturi m'għandhomx jagħmlu laqgħat mal-ġenituri jew Parents Day li m'għandhomx jippreżentaw lista ta' attendenza tal-istudenti kif ukoll li m'għandu jkun hemm l-ebda kuntatt permezz ta' komunikazzjoni online.